Signori, il-finalista tal-Eurovision 2015 li jażel Niko hija Deborah Sy. Debora Sirio, kol għandek pappagallu. Esattament. Intu najf me tarajt il-pappagallu. Għal moment dejt najteħe, ti possibili fħalti jaj, imma... Eh? Tistenna, tistenna. Ma intu najt, ġi fila tenna. Dejem taqbiz li dema. Dejem taqbiz li dema, eh? Għalix? Għax nkun ħafna ċitata. Ija, fil-fat. Għawne. Kol ħatte ċitat. Emm il-mama taħħa u kolu, eh? U nisminaw b'deċ u kolu. Eżatt, minna jisir. Daw ġew bil-minibas għalu li. Eżattament. Mela, klim u mużik u... Ja, u, u. Fu għemem, kullħat jibza minnu pep. Barra ġejsin għat toppalli, ja, ja, għas xej ma jibza. Hello. Kif jini fissat, fu għemem. Kol. Inta li jara kamaw kantanti, jintlaqwa wahda, jintlaqwa wahda. Isma, bejnietna, jina li l-ekħan il-fod. Umbat jek tirbaħ, aħseb fija. Umbat nasbu fi. Aw, issa, issa nibda jek sa kem jamlu l-bridge, tajja palaw, dex nibda niġi ħdejk kull-jum trit. U jek xi darba nitla fil-vapur, inċempel il-ministru, jaġġaj dawaru l-vapur. Isma, ku paċenzja, ma tistax misnina għajdeju. Ej, misni Deborah ej. Deborah, eh si, Deborah si. Hi, pep, inti għal-marki li tritina ej, għanti, għaraj, għanti. Misni. Għatmu għan aħsilek għan uqbja. Eh, tajba, ta? Għax jissammur il-meetings ta' Simon Buzuttin. U meta jistaqsi għaw xaħat jaqbel mija jgħalmelu kun hemm jiegħu. Mela kliem tal-muxu mużika Elton John, Elton John. Isma'w, għaw, jikteb, għaw, żom. Għaw, jiena smajt xi mużika li kiteb da' Elton Zalp. Għaw, uħi ħabba ta' Martin Ġoħ, għana jidilkom ta'. Signori, it's okay!